Insellmilkom u nistedinkom għal 149 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Anki f'dan il-ħadd Ġesu jinqeda parabola ċkejkna biex jagħmel appell urġenti għal konverżjoni. Ja l-istorja ta' żewġ ulied li jiġu mitluba minn missierhom biex imorru jaħdmu fl-għalqa. Wieħed sabbat saqajh u qallu ma rridx, imma mbagħad biddel femtu u mar l-għalqa. Mentri l-ieħor pulit qallu iva, irrid imma mbagħad ma marx. Fil-kuntest tal-Vanġelu ta' San Mattew, Ġesu qed jitkellem mal-awtoritajiet reliġjużi ta' żmienu fuq il-predikazzjoni ta' Ġwanni il-Battista. Kien hemm l-elit l-awtoritajiet reliġjużi illi kienu jemnu li kienu ġusti u li l-Alla kienu jgħidulu iva mill-qalb. Imma mbagħad fil-verità meta semgħu il-kelma qawwija tal-Battista ma nedewx it-triq tal-konverżjoni fil-ħajja personali tagħhom. Mill-banda l-oħra l-popolin li kien jiġi meqjus bħala poplu midneb, il-pubblikani, il-midinbin, in-nisa tat-triq illi formalment almenu għal-mentalità reliġjuża li l-Alla kienu qed jgħidulu le u le kbira. Fil-verità huma ssaħru mill-kelma tal-Battista u nedew f'ħajjithom it-triq tal-indiema u tal-konverżjoni. Kemm hu faċli xi kultant nieħdu penn u mbagħad minħabba ċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum nerħuh u ma nibqgħux fidili għalih. Ngħidu iva minn qalbna imma mbagħad jgħaddi żmien u dik l-iva tinbidel fle sikta. Jew inkella mill-banda l-oħra forsi bħajjitna ngħidu le qawwija imma ftit imdawlin mill-grazzja t'Alla ekku nilqgħu il-kelma li nħalluha tibdilna. Anki f'dan il-ħadd Ġesu jistedinna biex naħdmu fl-għalqa tiegħu. Se tkun ir-risposta tagħna iva kbira illi għal rasqat tinbidel fle, jew le illi bi grazzja tiegħu tinbidel fiva u fiva mill-qalb. Jalla l-kelma li nisimgħu biddilna, iddawwanna u tagħtina il-ġmiel ta' żewġ doni fil-ħajja nisranija. Id-don tal-fedeltà lejn il-mulej u l-perseveranza fil-li nimxu wara Ġesu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.